Se nipprova nfisser dak li nħoss qalbi tfawwar ġewwa ħdanek qiegħda mrekna għall-irdos Sir tifhimni bħal soħda kif inħares lejn għajnejk Twennes fija tul tal-vjaġġ bidi f'idejk Ruħi qed natik ħajti ngħix esprimi mħabti b'verf kull vers Dik ma ġembi nħoss nitħalt nistaħba fl-isbaħ univers Lili nħrabna aħna tnejn biex tbedna minn kull ġen Ħolma kienet li xi darba nsibu l-kien Saret realtà dini verità Ġawhra fil-qalb ġmielek għal dejjem hemm sigur jisboq kull ġmiel ta' kull fjur kun għafint Ġawhra fil-qalb postok imnaqqax sew fil-fond miegħek sat minn l-orizzont kemm mumenti sbieħ flimkien kemm mumenti Naf li nibqa' nwettaq dak li wed Lozza fija tkompli tikber u nsarraf għalik f'rispett Il-minuti ta' bejnietna żgur ma jisraqhomna ħadd Nisqar li fuqi tassew kont għallejt impatt Li tħobb vera wes kollox jagħmel sens Ġawhra fil-qalb ġmielek għal dejjem hemm sigur jisboq kull ġmiel ta' kull fjur kun għafint Ġawhra fil-qalb postok imnaqqax sew fil-fond miegħek sat minn l-orizzont Noħlom bik lejl u nar nibqa' ingawdik ħsiebi fik tmur fejn tmur nibqa' nistennik Inwedek dan sal-aħħar nifsi Fimti s-sinjali li jien speċjali Konna fint ġawhra fil-qalb postok imnaqqax sew fil-fond miegħek sat minn l-orizzont